Statistika uffiċjali maħruġa l-ġimgħa tikkonferma li l-Gvern żamma l-miri tiegħu fejn jidħlu it-tnaqqis tad-deficit tal-pajjiż u d-dejn tal-pajjiż. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ħabbar li s-sena l-oħra il-Gvern irreġistra deficit ta' 5.8% tal-prodott domestiku gross, eżatt kif kien ipproġetta l-Gvern innifsu fil-baġit. B'hekk id-deficit tal-2022 kien ta' ftit aktar minn 981 miljun euro li jfisser titjib ta' kważi 195 miljun euro fuq id-deficit li kien irreġistrat għall-2021. Id-deficit jiġi kalkulat bħala differenza bejn id-dħul u n-nefqa totali tal-Gvern. L-istatistika turi wkoll li d-dejn tal-pajjiż fl-2022 kien jammonta għal 9 biljuni jew nkella 53.4% tal-prodott domestiku gross. Din iċ-ċifra hija saħansitra aħjar mill-mira li kien għamel il-Gvern fil-budget li kien ta' kważi 57%. Dan ifisser li d-dejn kien kważi 4% inqas minn dak imbassar. Skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat, fiż-żona euro id-dejn kien ta' 91.6% tal-prodott domestiku gross, filwaqt li fl-Unjoni Ewropea kien ta' 84%. L-istatistika uffiċjali turi wkoll li d-dħul tal-Gvern Malti matul l-2022 kien tajjeb minkejja l-kriżi internazzjonali filwaqt li n-nefqa tal-Gvern baqgħet waħda kontrollata. Dan kien possibbli għax permezz tal-miżuri ta' appoġġ li l-Gvern Malti baqa' jieħu favur il-familji u n-negozji ewlenin fosthom is-sussidji fuq il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels, l-ekonomija komplet tikber brata b'saħħitha. Dan ġie konfermat mill-ġdid ukoll fl-aħħar jiem mill-Fond Monetarju Internazzjonali u mill-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu DPRS Morningstar.